Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch żar iċ-ċentru tal-voti 3 sigħat wara li kkonċeda t-telfa b'telefonata lill-Prim Ministru. Dr. Borch qal li l-Partit Nazzjonalista jirrispetta l-proċess demokratiku u ddikjara li l-Prim Ministru sejjaħ elezzjoni qabel żmienha għaliex qal li l-maġġoranza ta' 40,000 naqset drastikament. Qal li din tagħti ċarezza għaliex il-Prim Ministru ma stenniex li l-Partit Nazzjonalista jibqa' għaddej bil-ħidma tiegħu sa sena oħra. Dr. Borch ġie mistoqsi dwar il-ġejjini tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Skont l-istatut, jiena nimxi kollox skont l-istatut fl-aħħar mill-aħħar, però nħares il-qoddim biex inkompli naħdem aktar minn qatt qabel. Wara l-fehma li l-ħidma tissokta b'oppożizzjoni effettiva li żomm lill-Partit Laburista kontabbli. Ovvjament issa inżommu wkoll inċekk il-Gvern għal wedit elettorali li jissuma suppost wedit li jridu jiġu programm ta' implementazzjoni billi dan ikun jista' jimplementhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit żied l-ammont ta' voti tiegħu madwar Malta u Għawdex kollu u qal dan huwa sinjal ċar li jittama ma ntfietx anzi issaħħet u stqar li huwa determinat li jkompli jara tikber. Għax il-poplu qed jara illi there is yes light at the end of the tunnel u aħna ser inkomplu naħdmu bħala tim wieħed biex noffru mhux biss oppożizzjoni effettiva imma wkoll gvern alternattiv, proposti ċari, viżjoni ċara biex il-poplu Maltu Għawċi nuruh illi women business. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal l-elezzjoni għaddiet, il-ħajja tkompli u saħaq fuq ir-rispett reċiproku lejn kulħadd u l-interess nazzjonali.